Il-pjan tal-Kap Nazzjonalista Alex Burġ biex jaqsam il-portafol tas-saħħa fix-shadow cabinet tiegħu u jitfal l-Adrian Delia fuq Stephen Spiteri sfaxxa fix-xejn dan wara li Spiteri waqaf lil Kap Alex Burġ. Dan ħareġ f'artiklu pubblikat fuq The Sunday Times of Malta illi konferma il-leaks mid-Dar Ċentrali li svela One News fil-jiem li għaddew. Jirriżulta li l-pjan tal-Kap Alex Burġ kien se jaqsam il-portafol tas-saħħa bejn Adrian Delia li kien se jkun ix-Shadow Minister għas-saħħa u Spiteri kellu jwieġeb għal Delia kif kien se jitpoġġa bħala l-kelliem responsabbli mis-saħħa mentali, il-kura primarja u l-onkoloġija fost l-oħrajn. Din il-mossa kienet se tkun meqjusa bħala nuqqas ta' fiduċja fi Stephen Spiteri li hu l-unika tabib fil-Grupp Parlamentari Nazzjonalista li titneħħilu din ir-responsabilità. Kien Spiteri nnifsu li konferma mat-Times li kellu l-offerta biex isegwi l-oqsma tas-saħħa mentali u l-kura primarja, iżda dan sostna li tal-irresponsabilità kienet se tingħata fil-livell ta' Shadow Minister. Spiteri qal lit-Times li xejn minn dan ma materjalizza wara d-diskussjonijiet li saru. Minnaħa l-oħra, l-ħsieb li Delia jerġa' jieħu saħħa kienet li jitneħħa mir-responsabilità ta' Shadow Minister għall-Finanzi u minfloku jitpoġġa Derin Karabot li spiċċa Shadow Minister għall-Ekonomija. Iżda minkejja li Delia żamm il-finanzi, ftit tal-jiem wara xorta għażel li pubblika artiklu ta' opinjoni fuq id-Dikasteru tas-Saħħa biex bekk jikkummenta u jinfluwenza il-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista fuq Dikasteru li mhux tiegħu waqt li jemmina lil Stephen Spiteri bħala Shadow Minister għas-Saħħa. Iżda l-fatt li dan iċ-ċaqliq fis-saħħa ma ntlaqax kellu riperkussjonijiet akbar li nħassu fuq għatta karigi oħra li komplew jikxfu l-fatt li fl-għażla ta' Shadow Cabinet ma' għaddiċ ta' Alex Burġ, anzi dan kellu jbaxxi rasu għal pressjonijiet mid-deputati tiegħu stess. Il-formazzjoni ta' Shadow Cabinet Nazzjonalista mhux biss ħalli deputati urtati, iżda ġabet ukoll diżapprovazzjoni ta' persuni mitħla tal-Partit Nazzjonalista li wkoll tkellmu mat-Times. Partikolarment kien hemm persuni li ddikjaraw kif il-fatt li l-aktar responsabiltajiet prominenti reġgħu nnataw lill-esponenti veterani għaskapitu ta' ċuħ ġodda mossa illi ma tagħmilx ġieħ għall-oppożizzjoni li trid tippreżenta lilha nfisha bħala gvern alternattiv. L-għażliet fix-Shadow Cabinet Nazzjonalista ġabu wkoll il-kundanna tal-establishment permezz ta' artiklu ta' Ivan Camilleri fuq ix-Shift News. Hawn tnieda attakk fuq l-għażla tal-Viċi Kap Nazzjonalista Alex Perici Kalaxxone bħala x-Shadow Minister għat-Turiżmu. Hawn ġie attakkat il-fatt li Perici Kalaxxone u miżewweġ fil-familja Pisani li huma l-fundaturi tal-Grupp Korintia li għandhom interessi kbar fis-setturi. B'hekk l-għażla tal-Viċi Kap Nazzjonalista għal din ir-responsabilità għajmet dubju dwar kemm Perici Kalaxxone jista' jkun ta' skrutinju fuq din l-industrija meta hu espost għal konflitt ta' interess. Fl-artiklu mill-establishment ġie ddikjarat li għalhekk l-għażla ta' Perici Kalaxxone hi waħda problematika, filwaqt li tqajjem suspett ukoll fuq l-għażla li permezz tagħha ġew ġielju żamm id-Dikasteru tal-Ġustizzja.